Numru ta' qdiet ikkundannaw l-aġir ta' Transport Malta kif ukoll ta' Malta Maritime Authority wara li ripetutament ipposponew fl-aħħar minuta laqat meqjusa ferm importanti dwar liġi li ħarġet brabta ma' l-e-bike u l-scooters fuq il-fast ferry. Din il-laqa kellha ssir wara li Moviment Graffiti, Rota u Friends of the Earth Malta urew dubji serji dwar in-nuqqas ta' serjetà quddiem mezzi ta' trasport li huma ta' benefiċċju għall-ambjent. Fi stqarrija laqdiet qalu li l-aħħar laqa kellha ssir il-ġimgħa fid-9 ta' filgħodu, iżda din spiċċat ħasret ftit minuti biss qabel kellha tibda bil-membri tal-laqdiet li wħud minnhom huma qawċin kienu fi triqthom lejn uffiċċji ta' Transport Malta f'Ħallija jew saħansitra kienu waslu fil-post. Dan wara li fl-aħħar ġimgħat l-operatur tal-fast ferry introduċa regolamenti li jillimitaw ir-roti elettriċi fuq ġewwa, b'riżultat li dawn l-istess roti jispiċċaw fuq barra b'riskju ta' ħsara sostanzjali kaġun tal-maltemp jew saħansitra l-ilma baħar fuqhom. Dan appart li l-individwi li jkollhom magħhom dawn ir-roti għandhom ikunu abbord mill-inqas 20 minuta qabel il-vapur jitlaq mill-port. Dawn ir-regoli ddaħlu fis-seħħ minħabba tħassib li l-batteriji tal-e-bikes jistgħu jaqbdu abbord li ma tħassib s'issa m'hemmx evidenza liha, għalhekk laqdiet qed jipproponu li wieħed jitfi l-batterija elettronika meta jirkeb il-vapur, soluzzjoni li tista' tiġi implementata faċilment u mingħajr spejjeż. Intant huma qalu li meta wieħed iqis dan kollu fil-kuntest tal-problemi marbuta ma' trasport f'pajjiżna, in-nuqqas serju ta' infrastruttura għaċ-ċiklisti u l-problemi ta' traffiku li dejjem qed jikbru, jidher l-awtoritajiet ma jafux qed jagħmlu fil-waqt li mhumiex kapaċi jieħdu l-azzjonijiet meħtieġa fi żmien meta pajjiżna jeħtieġ azzjoni b'mod urġenti.